Man wieġbek nixtieq nwieġeb ftit il-fader, għax semma d-Dalai Lama, nixtieq ngħid li d-Dalai Lama huwa refuġjat, u stess. U wkoll għandu il-bandiera tal-Papa hemm, u jiena nixtieq, għax issa fimni, irridu nikkwataw il-Papa xi jgħid fuq l-immigranti, il-Papa eżatt kif sar Papa mar Lampedusa. U taf x'qallhom mar apposta biex juri li hu favur l-immigranti u qallhom insejna kif nikbu. Insejna kif nikpul daw il-nies. U għallom hekk ukoll hija ipokrezija li ssejjaħ lilek innifsek nisrani u tkeċċi refuġġjat jew immigrant qed ifittex l-għajnuna. Jekk inti nisrani u tagħmel hekk, allura inti ipokrita dan il-Papa qed ngħidu. U għal dawk illi forsi qed jgħidu għax nisma'wa ħafna, il-Knisja iżommhom hi, ngħidu iżommhom hi. Nixtieq ninformakom li l-Knisja f'Malta fetħet id-djar tagħha, fetħet il-konventi tagħha u żomm 450 refuġjat għaw Malta. Tajjeb. Weġib li l-mistoqsija. Il-mistoqsija. Kemm issa fuq fejn taqta' l-lajn? Sa kemm nifil? Le, nista' nispiċċa di tal-Knisja. Konkludi imma. Għaliex Alla ħares jiġi San Pawl illum għax kieku kif jitlew nħalluh fil-baħar naraw se nagħmlu bih. Umbat indaħluh, għasila għalmur San Publiu, għax dritt ta' detention center, inħallu hemm imsakkar, umbat. U jħal inna Naraw fejn se nibatu, u nibatu u għaddiju li jkommen. Infakkar x'qalinna Ġesu Kristu. Kont bil-ġuħ u tmajtni, kont bil-aċċu sqejtni. Kont barrani u l-qajtni. Għalinna ġesu. Peppi ħanilek, Peppi zom naqra. Fader, il-Vangelu kont barrani u l-qajtni. Bil-ġuħut majtni. Naqra vili li jisek qed tinsinwa li jiena ma naqbilx mal-Papa u li nixtieq li dawk jerqu ta'. Mhux hekk qed ngħid. Dik waħda. It-tieni ħaġa li ma l-enċiklika, inti qed tikkwota l-Papa sewa, li mi l-enċiklika tal-Papiet li tgħid li l-immigrazzjoni hija dritt fundamentali tal-bniedem. Ħanara kemm taf. Ma nafx. Asta, appuntu. Allora, għax ma nafx. Ma tafx. Għax inti tikkwota. X'inhu l-punt, Fader? Ġifieri sorry. Inti tikkwota. Da qed jagħmel li eżami minn għalih. Jaqbillek. Le, daku fejn jaqbillek. Dan mhux il-Papa qalu. Dan mhux il-Papa qalu. Ħanejlek fuq il-Papa naħseb naf naqri żietien tagħmel inti. Orrajt, dik waħda. Jien qed ħanejlek ħaġa. Tammettili daqgħu il-Papa. Kieku jaf. Għajdli. Kieku jaf. Il-Papa kieku jaf. X'erq għaw Malta bħalissa. Orrajt. Mhux dak li qed tgħid inti jgħid. U nifqu għaw. Għaliex Malta ma jistax ikun aħna nibqaw nibnu dal-bini kollu. Ġejna kullum kien ġungla ta' konkos u konkrit. Kif tkun lesta tal-Mistra 700 post, kif ikun lest il-kwad tal-imrieħel jidħol ħal-Kirkop kollu 3 darbiet hemmhekk. Kif ikun lest Baħar iċ-Ċaq, aħna x'sa niġu bħal Dubaj 10 miljun ruħ li 9 miljun minnhom barranin u Dubaj 10 miljun. Ek trida Malta, ent. Jiena l-nies li qegħdin bħalissa jgħidu kemm qegħdin tajjeb ekonomikament, tajjeb, in-nies li huma full employed jiġifieri hawn Malta m'għandniex ħaddiema Maltin li mhumiex jaħdmu. M'għandniex, mhux vera. Mhux vera. Mhux tal-li m'għandniex, tal-li qed ifittxu u ma jisibux. Il-Maltin ta' sena. Malta. Għalek għedin jimpiegaw il-barranin. Malta, l-skilled labor, il-brain drain ta' Malta tal-gradwati, tantu huwa kbir illi il-professjonisti jitilqu qegħdin. Mala xinu. Dak li qed jiġri Malta u aħna bil-paga tagħna għas qed inlaħqu. Wieġbu, issa niġi għalik. Wieġbu malajr, ma il-problema jdi, jekk Malta se jiġi iktar investiment.
iktar nies. Xed, di importanti tirrispondini, fader u l-oħra. Suppost nejdu il-Prim Ministru l-Gvern ta' Malta. Suppost jgħidilhom. Le, titlux, għax m'għandniex iktar ħaddiema, ma jistax jinvestu. Ħanejdlek x'inhu. Suppost Ħanejdlek ngħidu. Ħanejdlek x'inhu l-investiment li ma qalux il-fader, David, li qalitu l-Eurostat u kulħadd. Malta kella l-ikbar waqa, l-ikbar drop fl-industrial output fl-Europa, fil-Eurozone, għax inqasna b'7.7%. Imma l-GDP xorta żdied, kif żdied? Bil-betting u bil-financial services fejn aħna qed nisirqu it-taxxa dovuta li suppost jieħdu gvernijiet oħra biex noħduha aħna. Ma x'tippretendi? Mela dik fisser. Tippretendi li aħna kollha ibda minni. Imma jiena ħansaqsik. Jiena nippretendi li l-ħobża ta' kuljum. Żgħażagħ kollha morru naħdmu fil-fabriki u inti tibqa' tqaddes fuq l-artat. Jiena nippretendi li l-ħobża ta' kuljum tiegħi naqlaħħa bl-onestà mhux bis-serq. Ok, mela, Melki, Mark, il-fader qal li ma nafx. Xtajt l-enċiklika. Mid-dera laqasu ma jafax ma għalinniex. Popoloru progressio ta' Papa Pawlu Sittamma. Ejdinna, għalinna biex il-remigranti ma naċċettawhomx, għalinna fader kif għattinti illi il-problema vera. Din mhix emigrazzjoni, din hija oppressjoni. Daw it-3,000. Oppressjoni Dawn it-3,000 li hemm. Ara, Pep, il-veru immigrant ħija li mar l-Awstralja u sar nies. It-siju li mar il-Kanada u sar nies. Mhux dawn li qed inġibuhom hawn 5 ġo kamra waħda bloki wieħed. Ok, mela, fuq kif qed nitkellmu fuq l-immigranti li qed jiġu hawn, ħafna minnhom wara sentejn qed jitilqu għax jgħidu aħna ġejna ġobir ta' skieken.